Napellalkom biex tagħmlu d-donazzjoni tagħkom, se nħallikom ma' Owen Leuellen li ilu għaw daqsxejn jistenna miskin, imma appell wara l-ieħor. Owen, grazzi tal-li ġejt, l-appell tiegħek għal min qed jismana. Jien nixtieq ngħidilkom li jekk tgħinu daqsxejn mill-ftit li nistgħu, ftit għajnuna mingħand ħafna min-nies tagħmel ħafna, ġifieri għajnu waħsbu daqsxejn f'dak it-tifel u f'dik it-tifla li hemm bżonn. Preċiż. Jiena se nħalli fidejk u nħeġġiġkom jekk qegħdin isseguna biex tagħtu support ukoll anki lil Owen waqt li jkun qed jagħmel performance tiegħu ibqgħu ċemplu. Żmien għaddej u ma nafx għalfej, qed nirrepeti l-istess ħolma kull lejl, niftakar iż-żmien li f'ħdanik bejt u dak li jgħid li żgur li ma nsejt, kull storja li jgħid li qabbatni l-bart, nitlob li jitlaq il-ġlied u l-mart, għax dak li kont tgħidli kien realtà, fil-ħajja ta' triq ma titħolx l-età. Ħajti tfulli ma marriċ mal-pjanu l-viżjoni, għadni s'issa naħseb x'in id-definizzjoni tal-ħajja itlajja l-ostakli u l-ġieħ li tkun rajt bajnek ma tistax tinsih, qed li fuq il-bagalji li rajt dejn il-bib wara lejl tajjat li marqat xejn fih, moħħok miftuħ bil-mistoqsijiet għalfejn twieled ġo dil-logħda nkwiet. Qed tifittex it-triq, tfittex it-triq, tfittex dak li tixtieq. Tħares qatt lura, insa l-inkwiet. Inti dik lajta li tikser iskiet. Konna għadna tfal, moħna fil-lob, minn ġuvni żgħir kbirt fraġel sod. Tipprova tagħmel dak li vera tħobb, imma lajnuna mid-dera baqa' dejjem il-bot. Taħdem sa tard tixtieq tasal x'imkien, tibżal il-ħajja se taqlek sa tmiem. Is-Ohloq Tbissima lil kull min jitħaqlek għalkemm id-destima tak xejn milli ħaqek. Faċejja waqt urugan meta jfaqar rat, sibt il-mewx kontrigi missa skor ippreparat. Għal-kull mem qudiemek inti kanun ikkargat, dejjem l-espress lil kull min iddubitak. Wasalna saw minn għall-għajnuna ta' ħadd, illum il-ġurnata ninsab vera grat, u hekk il-problemi li kelli qudiemi saru memorju ħallejthom f'ritratt. Qed ifittex it-triq, fittex it-triq, fittex dak li tixtieq. Tħares qatt lura, insa l-inkwiet. Inti dik lajta li tikser skiet. Għati selek biex Ohloq Tbissima